Din is-sena se tkun waħda tajba l-investiment dirett barrani anke minkejja l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija tal-COVID-19. L-2021 sa issa tidher li se tkun tajba daqs l-2020 u l-2019 fejn l-investiment dirett barrani waqa' ġejjed, ġifieri matul dan l-aħħar xhur atterajna madwar 26 proġett ġdid li huma f'diversi oqsma. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise kompla jispjega li dawn il-proġetti se jwasslu għal ħolqien ta' mijiet ta' impjiegi ta' kwalità. Is-sena biss ħankunu qed noħolqu madwar 948 impjieg ġdid ġewwa Malta li huma forecast ta' 3 snin li ġejjin. F'taħdida ta' Ernst & Young, il-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli qalet li fi 3 snin li ġejjin u stmat li jiġi f'Malta qrib is-46 miljun euro. Ftit tal-jiem biss wara li l-kumpanija Delaru ħabbret pjan ta' espansjoni massiġġ fl-operat tagħha f'pajjiżna, Kurt Farrugia spjega li dan ma ġiex f'kombinazzjoni. Minħabba l-mod kif il-pandemija ġiet managed minn lat ta' pajjiż kemm lat ekonomiku u l-assistenza li tajna lill-kumpaniji, imma anke minħabba li l-fabbriki tagħna f'dan il-pajjiż ma għalqux, il-kumpaniji tal-manifattura qed jaraw li hawn futur f'dan il-pajjiż. Sabiex ikompli inċentiva l-investiment f'pajjiżna, il-Gvern permezz tal-Malta Enterprise qed jibdel l-iskemi ta' għajnuna mogħtija fil-pandemija għal skemi oħra li qed jiġu imnedija. Dawn l-aħħar ftit xhur illi nibdew innaqsu ftit l-assistenza diretta bil-ħlasijiet fuq il-COVID, allura COVID Wage Supplement, l-assistenza fuq il-kontijiet tad-dawl u anke tal-kera, illi ħajħorġu iktar ħlasijiet anke fuq il-kwantijiet tal-elettriku fil-ġimgħat li ġejjin u min-naħa l-oħra qed nimxu għal skemi li jħeġġu u jinċentivaw dak li jkun biex jagħmel iktar investimenti.